It-toroq li Ian Borg irid jgħaddi minn nofs l-għelieqi tal-bdiewa fl-Imrieħel u f'Burmarrat fost l-oħrajn, skont il-Ministru tal-Agrikoltura huma biss fl-immaġinazzjoni tal-ġurnalisti. Għandek il-bdiewa li huma rrabjati ħafna għal Ian Borg għax iridu jgħaddilhom it-toroq minn nofs l-għelieqi. U inti qed tgħidli kif qed issaħħu dan Tgħidu inti, mhux qed ngħidu Jien qed ngħidu mela, Ministru, inti taf illi Ian Borg irid jgħaddi t-toroq minn ħall-qormi u minn Burmarrat. Opinjoni tiegħek mhux opinjoni tiegħu ta' ħafna oħrajn. Net News kien qed jistaqsi lill-Ministru tal-Agrikoltura Anton Refalo dwar dokument li kien għadu kif tnieda li jitkellem dwar is-sitwazzjoni tal-bidja f'pajjiżna. Dan id-dokument identifika nuqqas ta' art agrikola u ċ-ċokon tal-għelieqi bħala waħda mill-akbar sfidi li qed jiffaċċjaw il-bdiewa tagħna. Iżda mistoqsija allura għalfejn baqa' ħalqu magħluq meta l-kollega tiegħu Ian Borg iddeċida li jgħaddi romblu, litteralment, minn fuq l-art tal-bdiewa, Anton Refalo qal li hu dejjem ikkonsulta. Jinsafejna fien dejjem ikkonsultajna ma' kulħadd, sew l-Ministru responsabbli ma' kulħadd u dejjem sibna soluzzjoni għall affarijiet li għandhom isiru. Jidher li l-Ministru jew ma jafx x'inhu jiġri f'pajjiżna jew inkella qed jagħżel li jinjora l-fatti magħrufa, jiġifieri li l-kollega tiegħu qed jiġi jaqa' u jqum mill-bdiewa. Bosta kienu dawk li għandhom art agrikola li fl-aħħar xhur esprimew l-għadab tagħhom għall-attitudni tal-Gvern fil-konfront tagħhom. Jiġi qed jirreklama fuq it-television. Iklu kulu l-frisk. Il-frisk minn fejn ħadd jieħdu? Minn ġol friża? Il-frisk? Mek se tħalli farka ħamrija. U jekk il-bdiewa ma ħadux palju mal-Ministru tat-Toroq, jidher ċar li ma tantx għandhom ċans jieħduh mingħand il-Ministru li jirrappreżenthom.